L-2019 kienet waħda rekord għall-industrija tal-films f'pajjiżna hekk kif idħul mill-produzzjonijiet barranin ħallew mal-40 miljun euro fl-ekonomija Maltija fosthom fi ħlas ta' pagi għal ħaddiema Maltin. Dan id-dħul jammonta għal kważi 4 darbit aktar mis-sena li għaddiet u kważi d-doppju tas-sena 2017. F'intervista ma' One News il-Kummissarju tal-Films Johan Grech qal li fl-2019 mhux biss kienet sena impenjattiva iżda waħda ta' suċċess. Għalli bis-saħħa ta' inċentiv fiskali li jagħti rifużjoni sa' 40% tal-ispejjeż għal dawk li jiddeċiedu li jipproduċu l-films fil-Gżejjer Maltin, matul din is-sena kienu 21 produzzjoni barranija li jażlu lil Malta. F'pajjiżna kellna sena tajba fl-industrija tal-films. Atterajna 21 produzzjoni kemm films u TV series u atterajnihom minn diversi posti tad-dinja, l-Amerika, l-Ingilterra, l-Ġermanja, l-Italja, l-Olanda u oħrajn. Dis-sena fl-ekonomija tal-pajjiż għamilna madwar 40 miljun euro li marru fl-ekonomija tal-pajjiżna. 4 darbiet aktar mis-sena għaddiet u darbtejn aktar mis-sena ta' qabel. Il-Kummissarju tal-Films spjega kif l-industrija tal-films m'għadix taħdem bl-iskossi hekk kif l-ammont ta' produzzjonijiet li jażlu lil Malta żdiedu drastikament. Qed naraw l-industrija tibqa' taħdem u mhux taħdem bl-iskossi fejn ħafna produzzjonijiet qed jiġu back to back u għalhekk aktar nies qed jaħdmu f'din l-industrija u jkomplu jaħdmu tul is-sena kollha. Fost il-21 produzzjoni li jażlu lil Malta fl-2019 kien hemm il-ġgant fl-industrija tal-films Netflix. Kellna Netflix fejn għall-ewwel darba għażlu lil Malta biex jiffilmjaw il-produzzjoni tagħhom fil-water tanks ġewwa l-Malta Film Studios. U attirajna wkoll TV series oħrajn bħal Dazboot, produzzjoni Ġermaniża. Attirajna TV series mill-Ingilterra, Agatha Christie. Is-Sur Grech temm jgħid il-Kummissjoni tal-Films se tibqa' taħdem qatih biex tattira iktar produzzjonijiet filwaqt li tkompli ssaħħaħ l-investiment kbir fl-infrastruttura u fit-talent lokali biex din l-industrija tkun waħda ta' eċċellenza u sostenibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.